Timmaġinak tiltaqa' ma' daw iż-żewġ min-nies? Żewġ imġienen. Wieħed minn Filfla u l-ieħor minn Kamuna. Ħanejlek għal xiex eżatt imma għax int ma tafni xojjen lilek ma nafekx. Lejja tersaq xojjen lejk ma nersaqx. Tinsolenta xojjen ma ninsolentax. Għax jien nafx taf imma x'naf jien ma tafx nini. Jien bħal ħin illi fuqek dejjem sospis. Dak il-melħ fil-ferita b'naqraħ l-ewwel tingiż. Kelli nċarrat il-verb biex minnu ħriġ l-aġettiv. Kontu għadni nibqa' dak il-poeta kattiv. Klim ix-xieħ zon fih, qabel titfa' botta lil xi ħadd kunċert li fuq il-mike tiflaħ għalih, l-istorja terġa' tirrepeti ruha li kellu jkun kien minn Alla, niżilna ras minn fuqha. X'għaldak? Forsi jgħajja tiżejjed bħal dubbina tal-ħmieġ li kapaċi tmiss biss il-mienu mejjed bħal karbonju fl-injam. Dak kien ngħid li hu moħli Malta katret ir-rap ma taqbilx dak għax int moħ. Niżloq, imma niżloq bi-stil, nirrappreżenta 13 torri ta' deredin. Int kontat li ħataqsmu ma farfrek ġbin, mid-dera inti font ħafna. Laqieħ miskin, issa kif ħajamel forsi jerġa' jiġbor ġieħu. Probabli mur saddar jiprofa jisluħ lil missieru. Imma jekk isib il-magul ma jiġbor huma snienu. Bħal ksib fi ktieb fuq x-xemx taq lil-klieb. F'5 minuti bdik it-trajsi kiela l-wara l-bib. Dik l-arja kollha fuq għaliex miegħu kellu l-ħbieb. Isma' pa taf li lilek dejjem kont inħobb għandi bżonn il-flus il-paqallu ibn intik titkellmux baxx. Ma nafx għala dejjem irid iwaqqafni. Ma tienix tort jekk ċertu hip-hop hija tiraqadni. Ġibu lil dik tal-kelb qabel norqod ħadd bandalni. Aħjar noqgħod ftit kwiet rasi qabdet tixxarrabli. Ma dana kollu għal kull pass li nagħmel tikber lejra. Emmint fl-intelligenza biex sibdi l-pesisa żejra. Bis xorta waħda nemmen f'Malta fada lil-qalb. Imma temmnux dik l-istorja li mix-xewq ħareġ il-ward. Le, mix-xewq qatt ma ħareġ il-ward. Daqshekk naf li xorta nqabdek il-bard. Għalek jekk natas naf li nitfak il-bot. Aħseb il-bieraħ ngħid li tleft l-iskop. Għax int ma tafni xojjen lilek ma nafekx. Lejja tersa xojjen lejk ma nersax. Tinsolenta xojjen ma ninsolentax. Għax jien nafx taf imma x'naf jien ma tafx. Jien bħal-ħin illi fuqek dejjem qiegħed sospis. Dak il-melħ fil-ferita b'naqraħ l-ewwel tingiż. Kelli nċarrat il-verb biex minnu ħriġ l-aġettiv. Kontu għadnu nibqa' dak il-poeta kattiv. Nirringrazzja lil Kapitlu ta' din l-istedina. Forsi aħna nisba titlu pero titnejjik xbina. Dejjem nitgħallem pero anke nispira. Natik id-dawl bir-rima bħal meta toħroġ minn ġomina. Tisma leħni fuq il-mużika taħsibni bima. Min tissejjer żballa xarrasek lessin immira. Fin il-ħobs bil-vinna tista' sejjaħ li ħmira. U jekk tixroba daqstat silma nġallek tirtira. L-antenat tax-xena stabilit mhux biss fil-gżira. Nitkellem intellettwali jalla kompli. Naqlax lira. Kulħadd irid jirrima jtella fuq is-social media nismakom taqbadni fernezija. Anke naqbad nistira. Bis-saħħa tal-internet illum kulħadd sar bravu. Jien mhux ħaniġġudikakom naħselidi bħal Pilatu. Id-Digby ma tixtuqux bħala għadu. Anqas sikkina ma żammitu bil-fors trid tisparalu. Trid tisparalu bil-fors għax taf li jerġa' jqum. Dan it-tifel li naf li personalment hu miġnun. Trid tisparalu bil-fors għax jerġa' jiġi għalik. Għax jiena l-arħol li jista' jkollok bil-kliem imbarrik. Trid tisparalu bil-fors għax taf li jerġa' jqum. Dan it-tifel li naf li personalment hu miġnun. Trid tisparalu bil-fors għax jerġa' jiġi għalik. Għax jiena l-arħol li jista' jkollok bil-kliem imbarrik. Għax int ma tafni xojjen lilek ma nafekx. Lejja tersa xojjen lejk ma nersax. Tinsolenta xojjen ma ninsolentax. Għax jien nafx taf imma x'naf jien ma tafx. Jien bħal-ħin illi fuqek dejjem qiegħed sospis. Dak il-melħ fil-ferita b'naqraħ l-ewwel tingiż. Kelli nċarrat il-verb biex minnu ħriġ l-aġettiv. Kontu għadnu nibqa' dak il-poeta kattiv. Iwa, inti qed tismani?